Għanaddu ħanġibu naqra mikrofonu ħanġibu ħajar. Eżatt, fil-fatt tanka ħanimxijen. Naħseb combination vera sabiħ, ħanka l-fatt li kollok dil-enerġija, naħseb bej grupp ta' zazah it-tip ta'kom, li tajab u kolli ħanka unidem speċi kun konxju ta' dawn l-attivitajiet, ċaħġa li naħseb ovvjament intom bħal-attivitajiet nimmaġina li bizzi mux ħazin, ma naxxorz l-istatina ta' dawn il-grupp. Bħala shows u għaffajtek namlu ħafna. Trevor jiena tal-One Fire namlu ħafna charity shows u namlu performance għal konċerti u affarijiet hekk ġifieri. U mbagħad għandna il-ħbieb tagħna hekk li komunità fi għan nifisha minn għandna mill-Didgeridoo Club ta' Malta, għandna ta' Why Not, għandna kulħadd, bażikament kollha ħbieb. Kulħadd jingħaqad u meta jkollna show
kun ħat juri support, dik l-enerġija vera tajba. Meta jkollok, per eżempju, show din it-tip ta' kwalità, speċi pala rehearsal sal-jom, jkun hemm very forsi sections li jkunu ħanajtek improvisation, jew forsi you feel each other, speċi it shows there's a lot of teamwork. Imma ma kollox improvisation, nafu stil tagħna, mbagħad forsi nagħmlu xi mossa waħda, ma kollox improvisation. Jiena naħseb l-iktar ħaġa importanti, ma nafx, però mill-esperjenza li għandi mhux bin-nar, ma fit-teatru hija il-chemistry ta' bejn il-performers biex ngħidu hekk u xi ħaġa li żgur deret illum hawnhekk fl-istudio stara hija t-teamwork u l-enerġija vera pożittiva li l-performers kollha qed jagħtu lil xulxin. Thank you. Vera hija xi ħaġa li bin-nar ma trid ħatieqaf u ħatħares. Issa. Issa Lili għattuli, issa nuruk x'tagħmel u għamilha, di tagħmel u tagħmilha xi xinidi. X'se nagħmlu? Mela, għal xi ħadd bħalek li jixtieq jibdella bin-nar. Anke mingħajr nar. Imma jekk tixtiequni nagħmilha hu. Aħna nixtiequ li ngħidu lil Jeżu lil Tizzjana biex jiġu għandna biex jitgħallmu daqsxejn il-poju l-istek u huma għalu nejva ġifieri darba oħra forsi tarawna. Irridu nżommu kelma. Jien nixtieq ngħid fil-fatt ma nafx kienx l-ewwel darba, forsi anke ma nafx Filip jgħid li iva jew le. Rajna ġieli rajna dan it-tip ta' naraw ġew Filip. Iva jew le. Bħala show. Ilu ħaġa. Ilu ħaġa. Grazzi li għadu attenti l-One Fire illi l-globu u l-ballun għadu hemm. Mela, forsi darb'oħra ma jiġax ikun hemm. Darb'oħra forsi ma jkunx hemm u forsi waqgħu jiena wkoll kollox ħanippruvaw aħna nisflu nagħmlu dan. Kollox se nagħmlu. Għal min irid, pereżempju l-bieraħ kellna show mal-dar tal-Providenza, nagħmlu ħafna karjetà kif għadlek qabel. Ukoll min irid jista' jibda jitgħallem. Ifittixna fuq Facebook One Fire Malta. U jista' jara l-workshops b'xejn li nagħtu jiena u Trevor u Steffi, id-dancer tagħna wkoll. Nagħtu workshops, jistgħu jaraw il-videos tagħna u min irid jista' jiġi u jiġġojna l-komunità tagħna. Fil-komunità li nistgħu kollox xejn. Li nistgħu għadilkom aħna komunità ta' tfal żgħar kif qed tarana kulħadd jiġifieri Pier Portelli wkoll bil-Bongos. Dejjem ningħaqdu flimkien meta jkun hawn xi event bħal din. Jiġifieri dejjem familja kbira. Ingħaqadtu hawnhekk u grazzi tal-li ġejtu hawnhekk u naqadtu. Thank you lilhom, grazzi bib tagħna, thank you.